Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borġ qal li mhux minnu li għandu ferneżija li jibni torrijiet f'Għawdex u li se jibqa' jiddefendi l-Gżira Uċija għax għandha l-identità u l-karattru tagħha. Fl-ewwel indirizz tiegħu f'mass meeting bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Borġ qal li hu minnu li fl-aħħar jiem tkellem dwar il-bżonn li ssir reviżjoni fil-pjani lokali biex il-pajjiż ikollu progress sostenibbli. Dan fost oħrajn bi Skyline Policy. Ribatta li jekk il-Gvern veru għandu l-qalbu l-ambjent għandu jdaħħal il-Private Members Bill biex l-ambjent isir dritt kostituzzjonali. Appella biex il-Gvern iwarrab l-aħmar u l-blu u jkun mal-poplu fuq l-abbozzi tal-ippjanar li qed iressaq li skontu mhumiex fl-interess tal-poplu. Fi Pjazza Slitoni wiegħed li fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jipproponi n-numru ta' proposti fosthom dwar inċentivi għal negozji, soluzzjonijiet ta' trasport tal-massa, proposti dwar affordabilità ta' djar, titjib ta' servizzi tas saħħa u se jitratta l-impatt tal-inflazzjoni fuq il-familji. Għalli l-Partit Nazzjonalista m'għandu xejn li jħammarlu wiċċu kontrarju r-rapport tal-Awditur Ġenerali ta' din il-ġimgħa li fi kliemu kieku ma kienx għall-Partit Nazzjonalista ma kienx jiġi diskuss b'urġenza fil-Parlament. Dr. Borġ sostna li fl-aħħar snin kien hemm diversi stħarriġ u riżultati li wrew li hemm eluf ta' nies li jew ma jivvotawx jew tilfu l-fiduċja politika. Iddeskriva l-kampanja l-kap tal-PN bħala waħda pożittiva, qal li l-Partit Nazzjonalista jmissu jirbaħ mhux għax ilu 12 sena fl-oppożizzjoni, imma il-poplu huwa ċan u skontu irid jagħli lil Partit Nazzjonalista fit-tmum, bidla fid-direzzjoni u enerġija żagħżugħa. Irrimarka li l-Partit Nazzjonalista kull meta għaqad pajjiż rebaħ elezzjoni ġenerali. Fid-diskors ringrazzja lil Adrian Delija tal-lealtà u determinazzjoni u lil dawk li votawlu. Għalli ċerti Dr. Delija se jkun pilastru tal-PN flimkien mal-grupp parlamentari tiegħu. Sellem lil George Borġ Oliveru Edi Fenikadami li ddeskrivihom bħala Missier Malta Indipendenti u Missier Malta Ewropea. Tem li l-Partit Nazzjonalista ismu stess juri fix-xemmen u li jħobb lin-nazzjon.